5,549 benefiċjarju ibbenefikaw mill-fondi allokati fl-inizjattivi ta' mobilità sostenibbli ta' Transport Malta sax-xahar li għadda. L-ammont ta' grants mogħtija s'issa laħqu 23,200,000 euro mit-total ta' 28,400,000 euro allokati. Dawn l-inizjattivi huma mmirati sabiex itejbu s-sistema tat trasport f'Malta u jnaqsu t-tniġġis. Is-sena l-oħra Transport Malta investit aktar minn 27.5 miljun euro f'inċentivi għat trasport ta' kwalità aħjar, xhieda tal-impenn tal-Gvern biex jipprovdi alternattivi aktar sostenibbli. Dawn l-inizjattivi fost l-oħrajn jinkoraġġixxu lil pubbliku vetturi elettriċi u hybrid plug-in b'riżultat li jitnaqsu wkoll l-emissjonijiet fl-arja. Sal-aħħar ta' Awwissu 2023 ġew introdotti fuq it-toroq Maltin u Għawċin total ta' 7,362 vettura elettrika u 3,738 vettura plug-in hybrid. Dawn 28,400,000 euro huma maqsumin fi 15 miljun mill-pjan ta' rkupru u reżiljenza u 13.4 miljun euro minn fondi nazzjonali. Matul din is-sena l-allokazzjoni tal-għotja għal muturi ġodda laħqet l-4.2 miljun euro. L-allokazzjoni ġiet eżawrita b'total ta' 1,647 klijent eliġibbli għall-iskema. Malta rnexxilha wkoll tikseb fondi tal-Unjoni Ewropea aktar minn 50 miljun euro taħt il-pjan ta' rkupru u reżiljenza bħala kontribut biex jiġu indirizzati l-isfidi relatati ma' żieda qawwija fil-konsum tal-enerġija u l-ġenerazzjoni tal-iskart li jirriżultaw minn tkabbir maġġel tal-popolazzjoni, l-impjiegi u tkabbir tal-PGD f'dawn l-aħħar snin. Transport Malta talbet lill-Unjoni Ewropea biex testendi l-firxa ta' tali fondi bejn 2022 sal-aħħar tal-2025 u dan ġie aċċettat.